kull deputat tal-Parlament, kull rappreżentant tiegħek fil-Parlament, illejla għandu għażla. Għandu għażla jekk jażilx li jivvota favur il-verità, il-ġustizzja u l-ġid taż-żgħir, jew inkella jivvotax biex joħnoq il-verità, biex jipproteġi lill-kbir, baqda nazzjonali. Nistgħu insarfu ħidma politika favur il-verità, il-ġustizzja u favur it-tfal ta' dan il-poplu li jmorru għax-xogħol u għandhom id-dritt li jmorru lura d-dar qawwijin u sħaħ. Dan kien l-appelli li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fuq Net Television ftit tassijat biss qabel il-lejla fil-Parlament jittieħed vot storiku li se jiddetermina jekk tinħatarx inkjesta pubblika brabta mal-mewt taż-żagħżugħ Jean Paul Sofija, iż-żagħżugħ ta' 20 sena li tilef ħajtu wara li ġarfet binja f'Kordin. Bernard Grech insista li minkejja li jom Jean Paul Sofija għamlet talbiet imqanqla qudiem il-membri parlamentari u fl-aħħar xhur għamlet minn kollox sabiex tkellem lil kull deputat dwar l-importanza li tinfetaħ inkjesta pubblika, Robert Abela baqa' jimpika u jistina rasu. Dak li se nivvotaw aħna bħala grupp parlamentari nazzjonalista huwa ċar. Aħna se nagħtu vot b'saħħtu wieħed u ċar favur il-verità, favur il-ġustizzja. Biex Jean Paul Sofija ma jkunx miet għal xejn. Biex nitalmu permezz ta' inkjesta pubblika il-verità kollha. Ma biex nitalmu wkoll mhux biss x'sar ħażin imma x'm'għandniex nagħmlu iktar. X'nuqqasijiet għamlu l-amministrazzjoni tal-pajjiż u l-awtoritajiet biex wasalna saw biex l-ebda persuna oħra ma titlef ħajjitha fuq il-post tax-xogħol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li minkejja li inkjesta maġisterjali tħares lejn ir-responsabilità kriminali, inkjesta pubblika tħares lejn in-nuqqasijiet li saru mill-awtoritajiet pubbliċi u hija inkjesta pubblika biss li tista' tagħti rakkomandazzjonijiet sabiex tkun evitata traċedja oħra bħal din. Ibqgħu għamlu l-pressjoni fuq id-deputati kollha tan-naħa tal-Gvern. Filwaqt li jien nagħmel dan l-appell ġenwin għal għaqda nazzjonali biex il-Prim Ministru ma jibqax iwebbes rasu u flimkien mal-grupp parlamentari tan-naħa tal-Gvern jivvotaw magħna għall-inkjesta pubblika. Intant il-vot tal-lejla se jittieħed tal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija u Net Television se jżommkom aġġornati mal-iżviluppi kollha li se jkunu qed iseħħu fil-Kamra tar-Rappreżentanti.